Illus. Xe tfisser AlaXanXe? AlaXanXe tfisser li jinti għall-bibu. Ara, din tmur lura lejn is-seklu 16 fil-piraterija. Qed qudiem il-kamera x'kien ikun ngħidlek. Għandhom moħħ maħmuġ da. Aha. Mhux tagħna, aħsilu li ha. Aħsilu. Ma kawed neħġu. Saqatni. AlaXanXe hu. Hekk ipaxxutu. Dan kien hemm dal-pirata famuż Franċiż, kelluxini enormi. Għal-maqal sieħ bija hekk. Bħalkom hu. U kien jismu XanXe. Dana kien ħobb joqgħod quddiem naħta quddiem tax-xini. Beslem. Ta' biseda lilna? Biex iċċajta. Xi tfisser AlaXanXe? Biex iċċajta. Ta' biseda lilna? Ma nafx, AlaXanXe naħseb jien jisu palpejtu ma jimportani xu. Saqgħ miftuħa beraħ. Ħafna drabi kun arwin biex ixxemmex. AlaXanXe tfisser on the go. Ħares li Augusto li jsejbu tkun taf iġifieri. Għamlina waħda. Yes! U minn hemm ħarġet il-kelma AlaXanXe għalfej. Għaliex kulħadd jintef għalhekk hekk, relaxed. Relax. Id-daħqa tieni. Id-daħqa darba tiġi tiegħi. Għallina ħankom. AlaXanXe kif jien jien narani. Per eżempju. Per eżempju. Iva! Xi tfisser AlaXanXe? Dik kienet ir-raġuni għal xi ħaġa tal-kelma AlaXanXe, hija kelma Franċiża. Grazzi.